Ir-rakkomandazzjonijiet tal-Kumitat Ornis biex fil-ħarifa li jmiss jinfetaħ l-istaġun tal-insib ittieħdet wara sena li matula saret analiżi teknika u legali ta' kif tista' tkun applikata deroga tal-Unjoni Ewropea. Spjega dan is-Segretarju Parlamentari Rodrik Galdes. Dak ix-xogħol tekniku ħa proċess qawwi, proċess fit-tul u tlesta min-naħa tat-tekniċi. U l-bieraħ ovvjament kien hemm il-vot fl-Ornis Committee fejn irrakkomanda li għandu jinfetaħ staġun limitat taħt deroga tal-insib. Aħna ħadna nota ta' dik id-deċiżjoni bħala gvern u l-gvern ser jkun qed jaġixxi abbażi ta' rakkomandazzjoni. Il-Kumitat irrakkomanda nsib limitat fuq 7 speċi ta' safar tal-għana u biex dan isir għandha tkun applikata deroga minn direttiva tal-Unjoni Ewropea. Deroga li permezz tagħha l-insib jista' jkun permess sakemm la safar li jinqabdu ikunu f'numri kontrollati. Fil-fatt Galdes sostna li dan ma jfissirx staġun tal-insib kif in-nassaba kienu mdorrijin bihom fl-imoddi. Deroga ma jfissirx li ser jinfetaħ l-insib kif kien qabel il-2009. Però ikun hemm insib limitat taħt kundizzjonijiet u restrizzjonijiet speċjali li tagħtik id-deroga. Galdes irreferaw kollha l-fatt li hemm konferma tal-Kummissjoni Ewropea li Malta tista' tapplika d-deroga. Il-Kummissjoni Ewropea konfermat li Malta tista' tapplika għal deroga dwar l-insib. Issa ovvjament il-mistoqsija kif tista' tiġi applikata dik id-deroga partikolari. U allura tidħol it-teknika, diskussjoni li trid issir ovvjament kemm fil-livell tekniku mingħata tal-Ornis u anke l-Gvern irid jikkonsidra l-oqsma partikolari.